Fl-aħħar jiem, Malta reġgħet ġiet eletta fil-Kunsill tal-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali. B'145 vot minn fost il-membri, dan huwa l-aqwa riżultat li qatt inkiseb minn pajjiżna f'din l-organizzazzjoni. Malta huwa pajjiż rispettat u ingħatajna vot b'saħħtu, l-aktar vot b'saħħtu fil-fatt li qatt ingħatat. Għax fil-fatt di kienet 12-il darba konsekuttiva li Malta ġiet eletta, però din hija l-ewwel darba li ksibna riżultat tant b'saħħtu li ġejna it-tieni wara Singapore u b'riżultat tant tajjeb. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin saħaq li dan ir-riżultat pożittiv kien frott il-ħidma li saret u l-fatt li r-Reġistru Marittimu Malti huwa wieħed b'saħħtu ħafna. Tajjeb li nfakkar li Malta hija għandha reġistru għoli fejn għandu x'jaqsam il-bastimenti, l-ogħla wieħed fl-Ewropa u ċertament wieħed mill-aktar kbar fid-dinja. U tfisser ukoll id-diplomazija taħdem. Malta ġiet eletta mill-ġdid fil-kategorija C tal-Kunsill għall-ewwel darba fit-tieni post, filwaqt li Singapore ġiet fl-ewwel post. B'kollox ivvutaw 174 pajjiż. Huwa żied jgħid li Malta hija impenjata li tkompli ttejjeb il-valuri tal-organizzazzjoni u għandha tkompli tibni fuq il-vokazzjoni marittima tagħha fl-interess tal-komunità internazzjonali. Il-Ministru Abela semma kif b'dan ir-riżultat mill-aqwa Malta kompli tissaħħaħ l-irwol attiv tagħha fl-affarijiet marittimi. L-elezzjoni ta' Malta tikkontribwixxi wkoll għar-rappreżentazzjoni fil-korp ta' tmexxija tal-IMO, mhux biss tar-reġjun tal-Mediterran, iżda wkoll ta' numru ta' ekonomiji ta' gżejjer żgħar. Huwa taħar lil daw kollha li kkontribwew għar-relazzjoni ta' Malta b'mod partikolari l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u l-Ministeru għat-Trasport. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.